daħlet fondi importanti li bejnietom jammontaw għal 470,000 euro sejsu snu l-laqdiet tal-festivalti. Dawn il-fondi ser jibbenefikaw minnom il-kazini u soċjetajiet tal-banda, il-kmamar tan-nar kif ukoll qaqdiet tal-armar. Il-fond marbut mal-kazini tal-banet jammonta għal 150,000 euro u se jagħti ċans li l-kazini iwettqu bosta proġetti ġodda. It-tieni fond ta' 170,000 euro se jindirizza l-isfidi u r-riski tal-qaqdiet tan-nar. U 150,000 euro se jingħataw lill-qaqdiet tal-armar kemm dawk kulturali u anke dawk soċjali. Il-President tal-Aqda Kazini tal-Banda Noel Camilleri u l-President tal-Aqda tal-Pirotecnika Joseph Camilleri qalu li l-għajnuna diġà bdiet tasal u raw qabża kbira fil-kwalità. Dan għalina ikompli x-prunana biex ikompli naħmu favur il-festivaltija għaliex il-Kazini tal-Banda huma l-qofol. We had one of the main stakeholders biex jorganizzati il-festimatin. Kanna bżonnom għax konna ma konniex vista tajja pilkma martannar. Missa bdila għajnuna li ġejjati l-etsena immeliorajna ħafna. Il-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall għalli l-applikazzjonijiet se jintlaqgħu sal-10 tal-Lulju li ġej. Dana huwa essenzjalment sens ta' pappa u mhux un pappa, mhux tiżin minn barra. Imma xi ħaġa li kemm ekonomikament kif ukoll spiritwalment huma importanti għan-nazzjoni. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Jose Herrera semma li palissa dejja ħidma sabiex il-festimaltin ikunu ċertifikati b'mod globali u jiġu meqjusa bħala Wirt intangibbli dinji. Malta hija l-pajjiż tal-patrimonju, hija l-pajjiż tal-istorja, hija l-pajjiż tal-kultura, hija l-pajjiż tal-folklor. Dak li għamilna Maltin, jekk m'għandniex dan ħadd ma jiġi Malta, ta' turisti. L-investiment xej. U l-ħajja tagħna, kwalità tal-ħajja tagħna tonqos. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.